Il-Bord ta' Investigazzjoni fil-każ Toni Bezzina innota li meta l-ħaddiema involuti fix-xogħol fuq il-Każin Nazzjonalista taż-Żurrieq kienu qed jiġdu quddiemu u rew ċertu biża'. Il-Bord irrimarka dan fil-konklużjonijiet tiegħu. Il-konklużjonijiet kienu żvelati għall-ewwel darba l-ġimgħa u li fihom saret referenza għad-dikjarazzjoni tal-ħaddiema li kienu imġela jiffirmaw dokument li kien jgħid li x-xogħol fuq il-Każin taż-Żurrieq għamluh b'mod volontarju. Il-konklużjoni tal-bord tgħid ċaru tont li dawn il-ħaddiema ħassewhom taħt pressjoni biex jiffirmaw din it-tip ta' dikjarazzjoni. Dan peress li ġew imqabda jagħmlu hekk mis-superjuri tagħhom. Kien hawn li l-bord innota l-attitudni tal-istess ħaddiema quddiemu. Hawn kien irrapportat hekk. Mill-mod kif xhedu u l-biża' li wrew anke waqt ix-xhieda tagħhom jidher ċar lil bord li dawn il-ħaddiema jibżgħu mis-superjuri tagħhom u allura ħassewhom kostretti biex jiffirmaw id-dikjarazzjoni. Kien innutat li din il-pressjoni kompli toħroġ biċ-ċar meta kien hemm ħaddiem li ntalab imur jiffirma b'mod immedjat wara l-funeral ta' ommu. B'hekk max-xhieda tal-ħaddiema żvelat fl-aħħar jiem issa jingħaqdu l-konklużjonijiet tal-bord. Konklużjonijiet li wkoll jinnotaw kif l-aġir ta' Toni Bezzina wassal biex il-ħaddiema kienu sfurzati jiffirmaw dokument li ma kienx jirrifletti l-verità. Minn barra li għamel numru ta' konklużjonijiet, il-bord għamel ukoll ċerti osservazzjonijiet. Fostom li ħaddiema tal-Ministeru m'għandhomx jintalbu xogħol privat mis-superjuri tagħhom biex l-aspettattivi taż-żewġ naħat qatt ma jkunu f'konflitt. Saħansitra l-bord jirrakkomanda wkoll li ħaddiema vulnerabbli fi ħdan il-Ministeru għandhom ikunu mħarġa dwar kif jistgħu ikunu iktar assertivi biex ikunu evitati sitwazzjonijiet imbarazzanti. Anke hekk dan il-każ iqajjem ħafna dubju dwar l-attitudni ta' Toni Bezzina, ix-Shadow Minister sab jaqbes għalih lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Minkejja li kienu pubblikati siltiet u dettalji mill-inkjesta, għal Busuttil dan il-każ huwa biss tfih ta' tajn.